Storja oħra mill-ktieb Minn fuq il-għadba ta' Charles Assa jisimha Ċesare. Wieħed mill-karattri strambi u fl-istess ħin interessanti li żgur qatt ma ninsa kien dak ta' Ċesare. Dan ma kienx ismu propja, iżda laqam li bih kien jafu kulħadd, saħansitra ommu l-Ażiża. Dan Ċesare kien għażżin daqs kelb. Insomma, ma nafx għala ngħidu hekk wara kollox, il-klieb mhumiex daqshekk għażżinin. Naħseb iktar inkunu qrib il-lik kieku ngħidu għażżin daqs Ċesare. Imma min jien biex inbiddel l-idjomi li ssawru matul is-snin minn dan il-poplu. Ċesare qatt ma rrid jaf b'xogħol, f'ħajtu qatt ma ħadem. Kien jgħix mommu li meta niftakru jien kellha fuq is-70, għalkemm kienet għadha fuq tagħha. Ċesare kellu rutina f'ħajtu. Fis-sajf meta t-temp ikun sħun biżżejjed li wieħed jista' joqgħod barra, kont taraħ fil-kantuniera tat-triq mistrieħ mal-ħajt jew bil-qiegħda fuq xi għadba josserva d-dinja ċkejkna u monotona li kien hemm fir-raħal tagħna. Kien ipejjeb sigarri jintnu pesti u kont ixxommhom minn metri l-bogħod. Imma ħaġa li kien iħobb jagħmel u li dejjem affaxxinatni kienet li dan Ċesare fis-sajf kien joħroġ bil-qmis fidu, imkebba gozz u qatt ma jilbisha. Kien iħobb jilbes xorts tal-militar li mid-dera minnhom kellu kemm irid. Ma kienx bniedem maħmuġ u ma kien idejjaq lil ħadd. Il-leħja dejjem imqaxra friska u ħwejġu ndaf. Fix-xitwa kien jilbes xi ġakketta jew xi flokk u jintefa' fil-ħanut ta' salvu tal-pinta ipaċpaċ is-suġġett favorit tiegħu li kien li d-dinja ma tantx fadlilha biex tispiċċa. Hemm kien moħħu dejjem jewden li l-aħħar tad-dinja wasal u kollu ta' xejn li wieħed joqgħod jaħdem u jrekken il-flus għax kollox se jsir irmiet. Forsi għalhekk qatt ma rid jaħdem, min jaf. Provi li d-dinja waslet fl-aħħar kellu kemm irid. Ma nafx kemm il-darba kien qal li wasalna fl-aħħar u sa frattant għadna. Illum Ċesare naħseb li telaq u d-dinja għadha għaddejja. Dan Ċesare ma kienx jaf jikteb u jaqra. Skola mar imma qatt ma tallem xejn. Fil-ħanut kien iħobb jiġi wieħed li jkollna nsibuh bħala is-suranċ. Dan kien għamel żmien jaħdem bħala skrivan ma' negozjant li kellu xi ħwienet il-belt. Billi xogħlu kien tal-pinna, is-suranċ kien igawdi ċertu rispett fir-raħal u kulħadd kien joqgħod għal dak li jgħidu għax kien tal-iskola. Min jaf kemm kien jgħid ħmerijiet imma mur merieħ. Mela lejla waħda is-suranċ dar fuq Ċesare u qallu u issa inti bħalek ma jmissekx tistħi. Ċesare kien pront dar leħ u staqsih, nistħi minn xiex. Mela x'inhu reġa' s-suranċ? Raġel bħalek bqajt ma tafx tikteb ismek u waqqas kuljomok. Daqshekk. Mela llum hawn minnu daqshekk injorant fid-dinja. Kompla jħaqqaqa is-suranċ. L-argument kompla jikber u fih daħlu l-professuri l-oħra li kien hemm fil-ħanut. Min qabel mas-suranċ u min qabel ma' Ċesare. Meta salfu kien qed jaħseb biex jalaq il-ħanut, l-argument kien għadu sejjer u kulħadd telaq lejn daru ma jafx jekk rebaħx jew le. Imma Ċesare baqa' jewden. Fehem li wara kollox is-suranċ kellu raġun u li hu messu għall-inqas tgħallem jikteb ismu kuljum. Ħassu wkoll li din kienet waħda mix-xewqat tiegħu imma qatt ma rid jammetti. L-għada reġa' waqa' kliem fuq din il-ħaġa u s-suranċ offrilu li għalmu jikteb ismu kunjomu u sintendi il-laqam li bih kien jafu kulħadd. U dik il-lejla stess Ċesare beda jieħu lezzjonijiet fuq il-karti sofor li konna nsejħulhom ta' zokkor. Ma damx biss biex tgħallem jikteb ismu kunjomu u l-laqam li kellu. U tant ħassu ferħan li beda jikteb ismu ma kullimkien. Blapes oħxon li ma nafx minn fejn kien ġabu. Mela l-ħajt tal-knisja, il-faċċata tad-dar u kull fejn seta' jħażżes ħażżes. Kull fejn tħares ħlif isem u kunjom Ċesare
ma kontx tara.